L-ammont ta' każi attivi għal coronavirus huwa ta' 128 dan wara li l-ħadd ġie reġistrat każ wieħed ġdid ta' coronavirus. Fl-aħħar sigħat l-ammont ta' persuni li fiequ huwa ta' 3 u sa issa f'pajjiżna kellna 610 każi. Bekk ifisser li fit-tmiem il-ġimgħa u fil-bidu ta' 12 il-ġimgħa ta' dell-imxija fostna kellna 10 każijiet ġodda ta' coronavirus f'Malta fil-waqt li ġew infejqa 7 persuni. Id-dettalji ta' dawn l-10 każijiet ġodda li żviluppaw fl-aħħar sigħat għadhom mhux magħrufa kif fil-weekend mhux qed issir konferenza mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika għalhekk sa issa mhux magħrufa l-etajiet jew il-kundizzjonijiet tal-persuni li riżultaw pożittivi. Mhux magħruf lanqas jekk fost il-każi hemmx persuni li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa kif l-aħħar ġimgħat rajna xejriet ġodda ta' każijiet li żviluppaw fuq ħaddiema li jaħdmu f'dan is-settur. Ma nafux lanqas x'inhu bħalissa l-R factor f'pajjiżna, jiġifieri r-rata kif il-virus qiegħed jinxteret. Madankollu waqt l-edizzjoni tal-ħamis tal-programm Let Live, il-virologu Chris Barbara ta' indikazzjoni li l-R factor kien ta' 1.3. Il-ġimgħa li għaddiet kien l-ewwel jum li fih setgħu jiftħu numru ta' ristoranti, barbiera, hairdressers u stabilimenti oħra ta' sbuħija. Bis-Sibt titħabbar data tal-ftuħ tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li kienet se tkun id-9 ta' Ġunju li iżda mbagħad mumenti wara din id-data ġiet estiża għal 15 ta' Ġunju. Fid-dawl ta' dawn l-aħbarijiet, l-appelli tal-awtoritajiet tas-saħħa baqgħu biex wieħed iżomm id-distanza soċjali u biex il-poplu Malti Wawċi jibqa' kawt bil-professur Charmaine Gawċi ittenni li pajjiżna għadu fi stat ta' emerġenza medika.